Proverbi 16. Proverbi huwa wieħed mill-kodba favoriti tiegħi għalax huwa mimli erf wiel illi jgħoddu għal ħajja, wiel illi servuna bħala prinċipji kif aħna għandna ngħixu. Però tiskanta kemm anke fil-ktib tal-proverbi hemm dottrina, hemm veritajiet kbar illi wieħed irid jieqaf u jixtarrhom. Okay? Ħanaqraw mill-Proverbi 16 l-ewwel 11 vers. Il-ħsibijiet tal-qalb huma tal-bniedem, iżda tweġiba tal-ilsiem mingħand il-mulej. Lill-bniedem imġibtu kollha tidhirlu safja, iżdu l-mulej li jiżen l-ispirti. Erħi x-xogħol tiegħek fil-mulej u ħsibietek iseħħu. Il-mulej għamel kollox għalih, iva imqari l-ħażin għal jum il-illa. Kull min mkabbar f'qalbu l-mulej jistkerħu, jagħmel x'jagħmel ma jħlisix. Bit-tjieba u s-sewwa jitpatta l-ħażen u bil-biża' tal-mulej jinħarab id-deni. Meta l-imġiba tal-bniedem toġob lill-mulej, hu jagħmel l-imqar l-dewwa tiegħu iħabbibhom miegħu. Aħjar ftit bis-sewwa milli kotra ta' dħul bla ħaq jew bl-inġustizzja. Qalb il-bniedem taħseb fuq triqtu, iżda l-mulej imexxilu riġlejh. Fuq xoftejn is-sultan hemm sentenza divina. Min fommu il-issen il-ħaq u ma jżbaljax. Stasija u miżien tajba huma tal-mulej u l-iżin kollu tal-ħorġ huwa emilu. Amen. Ġilli niltaqa' ma' nies u minn diskorsom tinduna li jikkonsidraw il-Alla jammettu li huwa l-ħallieq. Imma issa warrab minn id-dinja tagħna u m'għadux interessat fiha, min tixtara daqshekk ħażen, min tixtara daqshekk inġustizzja fejn hu Alla. Palli kieku Alla issa m'għadux interessat. Palli kieku rriżenja mill-ħakma tiegħu fuq id-dinja u issa jinsab pjuttost distakkat. Dak huwa żball kbir. Żball ieħor huwa meta ngħidu illi x-xitan għandu l-kamp tiegħu tal-ħażen u Alla għandu l-kamp tiegħu tal-tajjeb u t-tnejn ma jitħaltux flimkien. Alla mhux ħajindaħal u qas jista' jindaħal fil-kamp tax-xitan. U x-xitan mhux kapaċi jindaħal fil-kamp ta' Alla. Dak huwa wkoll żball oħxon. Illum se nitkellmu dwar is-sovranità tal-Alla. Is-sovranità tal-Alla u kif tolqot lilna l-bnedmin aħna illi minn ġurnata għall-oħra naġixxu, nitkellmu, naħsbu, nippjanaw, nagħmlu diversi affarijiet. Alla kif qiegħed jaħkem fuqna l-bnedmin partikolarment. Mistoqsija importanti illi taffettwa ħafna kif aħna inħarsu lejn Alla u allura x'tip ta' qima aħna se nagħtu lill-mulej. L-affermazzjonijiet tal-Bibja dwar is-sovranità divina kif Alla huwa sultan reali, sultan suprem illi ta' bilħaq qiegħed jaħkem fuqna l-bnedmin, ma tistax taħrabhom. Huma tant spissi, tant huma affermattivi illi wieħed ikollu jieqaf u jgħid dan huwa Alla kbir. Dan huwa Alla lilin mill-immaġinazzjoni tiegħi. Dan huwa Alla inkomprensibbli illi ma nistax inħaddan din l-idea ta' Alla infinit, ta' Alla omnipresenti, ta' Alla li bel-blerf u tjieba u l-ġustizzja u l-ħnina tiegħu. Qiegħed attwalment jaħkem fuq kull ma jiġri fuq wiċċ l-art, matul l-istorja kollha. Matul l-istorja kollha. Alla huwa attiv, Alla huwa preżenti u aħna li nemmnu fih. Meta ngħidu hekk, qalbna għandha tifraħ. Qalbna għandha titenna meta aħna nafu illi missierna, illi ġabarna fih danu, illi biesna bl-imħabba tiegħu, tajjeb Alla huwa ta' bilħaq sultan. Sultan fuq is-slatin kollha. Sultan fuq kull individwu, kull persuna, avolja forsi dik il-persuna ma tikkonoxxiex il-Alla.
Jew anke wkoll b'tostaġni tgħid li ma jeżistix. Alla xorta waħda għandu ħakma fuq dik il-persuna. Proverbi 16 vers 1 il-ħsibiet tal-qalb huma tal-bniedem, iżda t-tweġiba tal-ilsiem mingħand il-mulej. Proverbju diffiċli da, diffiċli ma ħsibt fuq u fittix il-kummentarji. Prattikament li qed jgħid hawnhekk Salamun huwa illi aħna kull wieħed għandu l-proġetti tiegħu, il-pjanijiet tiegħu, il-ħsibijiet tiegħu, u ġieli ngħidu marrit nilħaq avukatu, rrid insifer u rrid insir sinju. Għan ħafna ħsibijiet fil-qalb. Tajjeb? Imma dak li attwalment isir, x'isir? Mill-liġ kien ħaġa, it-tweġiba tal-ilsien, kemm jifax, meta xaħat ġejmiej u inti twieġbu, iva. Laħfef ħaġa li daj. Mill-laħfef ħaġa, mill-liżet ħaġa insinifikanti, hija mingħand il-mulej. Il-ħsibiet tal-qalb iseħħu kultant, jekk huma mingħand il-mulej, imma f'demma ma jseħħux ix-vera. Tidħol dik jekk inti ma tafdax falla u tidħol dik il-frustrazzjoni, dik il-diżappunt, li inti pjanajt ħaġa u ġiek il-kontra. Ħafna nies infatti jgħixu mdejqin għax ma jarfux is-sovranità tal-Alla fuqhom. Proverbju ieħor jgħid ix-xorti tintefa' fil-ħoġor, imma min jaqta' kollox u min jiddeċiedi kollox huwa l-mulej. Ix-xorti n-nies ġieli jieħdu deċiżjoni bħalma anke pereżempju fl-Atti tal-Apostli, il-Mattija ingħażel bħala apostlu minn flok Ġuda l-Iskarjota billi tafaw ix-xorti għalih u talbu b'mod reverenti billi jfittxu l-rieda tal-Alla u Alla urihom illi Mattija għandu jkun għandu jirrimpjazza, għandu jieħu post Ġuda. Min jiddeċidi kollox huwa fil-mulej. Kif ġiet ix-xorti forsi inti taħseb dik kombinazzjoni. Imma d-deċiżjoni kienet tal-mulej. U anke meta s-soldati miġbura madwar is-salib ta' Kristu. Tajjeb, u qegħdin qassa tiegħu u qalu x'ħan nagħmlu b'dal-ħwejjeġ tiegħu għax huma neżżawh biex isalbuh. U qalu t-tunika ma naqsmuhiex, ejju nitfgħu x-xorti għal il-minimis. Tajjeb, huma kienu jagħmlu xi ħaġa irreverenti, xi ħaġa ta' pagani li kienu ma kinux qegħdin jifhmu x'qed isir. Ma ġew ngħidilna biex isseħħ l-Iskrittura. Jaqsmu ħwejġi bejniethom u fuq libsti jitfgħu x-xorti. Anke fuq soldati, grupp ta' soldati illi ma kellhomx idea ta' skrittura, ta' profezija, il-fatt li qasmu il-ħwejjeġ ta' Ġesu u tafgħu x-xorti għalihom dik kienet mingħand il-mulej. U l-mulej kien diġà qal 1000 sena qabel illi jekk se jiġi u hekk ġara. Avolja s-soldati ma kellhomx liġken idea illi kienu qegħdin iwettqu il-għan tal-Alla għalihom. Proverbju ieħor jgħid qalb il-bniedem taħseb fuq triqtu, iżda l-mulej mexxielu riġlejh. Ħafna ħsibijiet hemm f'qalb il-bniedem, iżda l-fehma tal-mulej li sseħħ. L-fehma tal-mulej li sseħħ. Irridu nifhmu li aħna bnedmin jew aħjar tafal. U fuqna hemm wieħed fuħħari li jaġinna u jsawwarna u jagħmilna skont kif jogħġob lilu. Hija l-fehma tal-mulej illi sseħħ. Ma nistgħux nippretendu illi aħna kull ma nfasslu u kull ma nippjanaw se jseħħ għaliex aħna bnedmin għandna tarif limitat ħafna. X'tarif għandna aħna? Ta' x'ġara mill-bidu tad-dinja s'issa? Ftit li xejn nafu, ftit li xejn. Ftit li xejn. X'tarif għandna x'qed jiġri bħalissa? Ftit li xejn. X'tarif għandna se jiġri fil-futur? Ftit li xejn. Ħlief dak li urina Alla, pereżempju nistgħu ngħidu b'ċertezza x'se jiġri fil-futur. Ġesu rieġa' ġej f'did-dinja, dik nafuha b'ċerta. Ma x'qalilna Alla. Alla taqajjem il-bnedmin kollha mill-mewt. Nafuha wkoll imma x'qalilna hu. Alla joħloq smew ġodda u ġdida, nafuha għax qalilna hu. Kull ma nafuh mingħand il-mulej u skont il-porzjon ta' tarif illi hu jogħġbu jagħtina.
Proverbju ieħor jerġa' jgħid m'hemmx erf, m'hemmx den, m'hemmx fema kontra l-mulej. Kemm naħsbu li nistgħu nsemmu l-ISIS u gruppi oħra terroristiċi li qegħdin jippruvaw jagħmlu ħerba mill-art u jiżeraw l-inġustizzja u l-tbatija fost in-nies. Nafu x'ġara f'Pariġi, nafu x'ġara fis-snin moddija. Frattant, hawnhekk Salamun jafferma illi m'hemmx erf, den jew fema kontra l-mulej. Li jiġri jiena nista' ngħid dak kien parti mill-pjan talla. Parti mill-pjan talla. Xi wħud forsi minna isbuha diffiċli biex nammettuha din. Għax għadhom jaħsbu li x-xitan għandu l-kamp tiegħu u għal għandu l-kamp tiegħu da ma jitħaltux flimkien. Palli kieku hemm dualizmu, hemm gwerra bejn żewġ forzi u ma nafux ma ħajirbaħ. Jien naf ma ħajirbaħ. Alla huwa dejjem ir-rebbieħ. Diġà tagħna prova tar-rebħa tiegħu billi qajjem il-Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet u s-sultan renjanti fuq il-ġnus u b'mod partikolari u speċjali fuq il-Knisja tiegħu. Illi gverna bil-grazzja tiegħu. Proverbju ieħor jgħid l-għani u l-fqir jiltaqgħu. Kemm hawn passijiet soċjali fid-dinja u minnu mejjed fis-sakra, minnu mejjed għall-qatra. L-għani u l-fqir jiltaqgħu, kif jiltaqgħu? Huwa l-mulej li għamilhom it-tnejn li huma. Il-mulej għamel is-Sinjur, aħna naħsbu kultant il-mulej l-għana u r-rikkezzi huma barka mingħand il-mulej. Imma li tkun fqir u ġieli smajni għaddin anke ta'lim ta' pasi kristjan, il-faqar huwa saħta. Il-mulej għamilhom it-tnejn li huma qed jgħidilna. Il-mulej għamilhom ħanżidu ngħidu illi tajjeb li tkun b'saħħtek. Imma xi ngħidu għal min huwa għami, trux, mutu, għandu diżabilità, il-mulej ukoll għamilhom. U naf li xut minnkom m'intomx taqblu miegħi. U għalhekk irrid nisfidakom biex tibqgħu tistudjaw tistħarġu għad il-ħaġa. Altrimenti l-idea tagħkom, il-konċett tagħkom dwar Alla ħajibqa' fqir. Ħajibqa' fqir. Ħajibqa' idea ta' Alla bħall-allat l-oħra li l-ġnus jemmnu fihom. Aħna nemmnu f'Alla wieħed ħaju veru, Alla suprem, Alla li hu fuq kollox u fuq kulħadd. Meta Mosè qallu tibgħatnix jiena ntemtem m'iniex kapaċi nitkellem. Il-mulej qallu min għamel it-torox u l-omja? Mhux jien il-mulej. U mhux ħajdulkom minn fejn qed naqra. Ħalli tmorru tistħarġu intom ufuskom. U forsi jkollkom aktar interess illi forsi ħwejġ li qatt ma smajtuhom qegħdin hemmhekk jistennewkom. Biex il-fema tagħkom dwar Alla mhux biss tikber. Tissaħħaħ u allura il-ferħ tagħna li aħna għandna lil dan Alla bħala missierna ikun ferħ mill-akbar. Ferħ mill-akbar. Irridu mela nikkoreġu il-fema tagħna f'ħafna aspetti. Fejn tidħol is-sovranità t'Alla, kull Kristjan jgħid bil-sienu li jemmel li Alla huwa sovran ma skonx tifhem biha. Skonx tifhem biha meta ngħidu Alla huwa sovran, f'liema sens Alla huwa sovran. Tajjeb. ċertu Kristjani li jibqgħu jieħdu sehem fil-lotteriji u fil-lob tal-azzard u affarijiet hekk, ma jafux x'nu ma jagħmlu. Għadu ma fehmux illi jekk Alla jrid jagħmlek sinjur, m'hemmx għalfejn tfittex int b'mod ħajdu hekk insubordinat, jekk mhux arroganti wkoll, illi tfittex li ssir dak li Alla ma jridekx issir. Jekk tirraġuna hekk, minn għada stess ma tuħux aktar biljetti tal-lotterija u tal-prima u tal-lottu u tal-imbarazz kollu. Jekk li tfa' ċenteżmu u jiġi aħna ngħidu għawdex ngħidu wiċċ jew trajs. Wiċċ jew naħa l-oħra. Naf kif ħajjiġi l-ewwel darba, t-tieni darba, m'għandix idea kif ħajjiġi. Nista' naqta u aħna ngħidu kombinazzjoni naqta. Tajjeb, però dawn l-affarijiet kollha huma fil-kontroll ta' Alla. Anke affarijiet li għalina huma x'differenza tagħmel.
X'differenza tagħmel? Il-Griegi, anzi ir-Rumani tal-antik li kellhom ħafna allad, waħda mill-allad tagħhom kienet l-alla jisimha għajdu intom Fortuna. Fortuna. U dina kienu jitolbuha biex tiffortunhom. Bidlilhom ix-xorti tagħhom minn xorti ħażina għal xorti tajba. Tajjeb? Xi Kristjani minna ma jemettu ovvjament jemnu f'dil Alla Fortuna u ma jemnux f'Alla Sovran. Kif l-Iskrittura tippreżentawlna Alla illi jaħdem il-ħwejjeġ kollha skont ir-rieda, skont il-għan tar-rieda tiegħu stess. Efesin 1:11 minn ħaġa tant importanti illi Alla il-dawk in-nies illi hu ħabbhom b'mod partikolari hekk illi jridhom igawdu l-glorja tiegħu għall-eternità. Pawlu jgħidilna illi Alla ippredestinana, anzi fih ukoll għamilna eredi billi konna predestinati skont il-għan jew skont l-intenzjoni ta' dak, ġifi ta' Alla l-Missier, li jagħmel il-ħwejjeġ kollha skont il-fema tar-rieda tiegħu stess. Il-ħwejjeġ kollha ta' panta. Ġifi m'hemm xejn li tista' semmi li mhux inkluż f'dan il-pjan tal-Alla. Huwa pjan komprensiv ngħidulu, pjan li jinkludi kollox. Semmija u huwa parti mill-pjan ta' Alla. Anke dnub? Iva. Anke dnub. Meta Alla ħalaq il-Adam u ħalqu tajjeb, ġust, qaddis u għaref, Alla kien jaf illi bil-rieda ħielsa li taħ Adam kien se jitneb. U tant kien jaf illi minn qabel ma Alla ħalaq id-dinja. Ġesu Kristu kien diġà predestinat bħala l-ħaruf bl-qajb u bla teba biex jipprovdi fil-milja ta' żmien, jipprovdi fidwa għal maħturin tal-Alla. Allu għallilin mill-fema tagħna. Iva. Jiena jista' jkolli kontroll fuq il-ftit tiegħi, fuq l-affarijiet ċkejkna tiegħi. Allu infinit, meta ngħidu infinit, jiġri m'hemmx kejl, m'hemmx limitu, m'hemmx qies tal-ħakma, tat-treġija, tal-gvern tal-Alla fuqna il-koll. U allura meta jiena ngħid jiena li qed nagħmel affarijiet li qed imur fuq ix-xogħol, qed nitkellem, qed nippjana, kif għandi x'naqsam ma' Alla li qed jaħkem fuqi? Tajjeb? Ħalli nippruvaw nispjegawha hekk. Ir-rieda tal-Alla hija suprema. Hija fuq kulħadd. Aħna għandna r-rieda tagħna imma ma nistgħux naġixxu apparti mir-rieda tal-Alla. Ir-rieda tagħna mhix indipendenti minn Alla. Mhix indipendenti minn Alla. Alla fassalni, Alla għamilni u r-rieda u kwalunkwe fakultà oħra li għandi neżerċithom fl-isfera ta' Alla li jikkawża u anke iseddaq ir-rieda tiegħi. Proverbju 20, verset 20 jgħidilna il-passi tal-bniedem jidderġihom il-mulej. Kif mela l-bniedem jista' jifhem x'għandu jgħaddi minn għalih? Vera? Pereżempju jien qed nippjana li pitada vaganza semmu nara l-ommi għawdex. Dak huwa l-pjan tiegħi. Ħajrnexxi? Probabbli, forsi, ma nafx. Okay? Hemm bżonn nifhmu li Alla fil-providenza tiegħu jaħkem fuqna l-koll. X'tifhem bil-providenza tal-Alla? Istaqsina il-Katekiżmu ta' Heidelberg. U t-tweġiba hija sabiħa u preċiża. Isimgħuha. Il-providenza hija l-qawwa tal-Alla li tista' kollox u tinsab kullimkien li bija iżomm bħalli kieku bidu ismewitu l-art u l-ħleq kollha u jaħkimhom b'tali mod li xita u ħaxix, xita jew nixfa, snina miela jew ħawlija, ikalu xorb, saħħa u mart, rizq u faqar, infatti l-ħwejjeġ kollha jiġruna mhux bix-xorti, imma blit paterna tiegħu. U għalhekk Ġob kien kapaċi jgħid il-mulej tani, il-mulej ħadli, ikun inbierek dejjem li sem tal-mulej.
Ġob għara fis-sovranità tal-Alla. U Alla fl-aħħar tal-esperjenza tiegħu reġa' ta' fema wis akbar tal-sovranità tiegħu. Meta saqsih fejn kontent meta jiena ħlaqt is-smawiet u l-art. Ħaddin pari li x'għandi nagħmel. U Ġob qal jiena darba tkellimt imissa mpoġġi xoftejja mat-trapp tal-art u nindem fit-trapp u fl-irmiet. Alla jurina s-sovranità tiegħu biex nsebħuh u biex numiljaw lilna nfusna. Li aħna maħna xejn fl-aħħar mill-aħħar li f'trapp tal-art. Nifmuha meta Pawlu qal il-Filippin aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trid għax Alla qed jaħdem fikom sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Nifmuha li Alla jaħdem it-tajjeb fuljedu imexxihom iqalqalhom jimmotivhom jagħtihom il-kapaċità biex jagħmlu t-tajjeb. Dik nifmuha. Imma xi ngħidu illi Alla kapaċi wkoll jinqeda bil-ħżiena. Illi Alla jinvadi l-kamp ta' Satana ġifieri u dak il-kamp huwa wkoll tiegħu. Huwa wkoll tiegħu u Alla kapaċi jagħmel bih li jrid ukoll. Il-profeta Ħabakuk kien inkwetat fuq hekk. Illa kien qed jgħix fost poplu ludi li kien abbanduna l-Alla. Ma rridx jaf biżjed idolatrija, violenza, immoralità. Ħabakuk talab il-Alla u Alla għallu dal-poplu ludi se niġġudikah. Se niġġudikah. Kif se jġudikah? Għax se nqajjem il-Kaldin. Jien Alla se nqajjem lill-Kaldin il-Babilonjani li finalment saru imperu dakinhar, dak iż-żmien. Se nqajjem il-Kaldin dak il-ġens aħrax u ġelliedi li jaqsam il-wisa tal-art biex jirbaħ għamajjar li mhumiex tagħhom. U fatt hekk ġara. Il-poplu ludi kien melub mill-Babilonjani u meħud fil-jasar. Kif ġara? Ix-xitan invada il-qasam ta' Alla le. Alla qal jien se nqajjem lill-Kaldin. U Ħabakuk raġa' protesta mal-Alla. U għallu kif jista' jkun? Għallu l-poplu huwa ħażin, inti ħatqajjem poplu jerġa' eħżen minnu biex jikkastiga lill-poplu ludi, biex tikkastiga l-poplu ludi. U għallu li eventwalment se nikkastiga wkoll il-poplu Babilonjan. Alla għandu ħakma fuq il-nies ħżiena. Alla għandu ħakma fuq il-nies ħżiena. Alla għandu ħakma fuq il-nies twajba u n-nies twajba wkoll jarfu bħalma għamel Iżajja illi meta aħna b'devozzjoni u qima u b'bidjenza nimxu mal-Alla, il-krettu huwa tiegħu. Għax dik hija l-ħidma tal-Ispiritu Santu fina. U meta le, isimgħu x'għid Iżajja. Iżajja possibilment waħda mill-iżjed mistoqsijiet diffiċli fil-Bibja kollha. Iżajja 63 vers 17. Għaliex Omulaj ħallejtna noħorġu mit-triqat tiegħek? U webbist qalbna biex ma nibżawx minnek. Min jista' jifhem din mistoqsija? Min jista' jifhimha? Iżajja saqsija lil Mulej. Għaliex Omulaj ħallejtna noħorġu mit-triqat tiegħek? U webbist qalbna hemm ċerta attività attiva webbist qalbna biex ma nibżawx minnek. Ħanamlu ċara. Kwalunkwe ħażel li nagħmel jien qed nagħmlu. Jien waħdi qed nagħmlu. Kwalunkwe tajjeb li nexxie nagħmel naraf illi minni nifsi mhix kapaċi nagħmlu. Ma meta Alla jagħtini l-abbiltà u jagħtini l-enerġija u jagħtini r-rieda biex nagħmlu, iva nagħmlu. U allura l-glorja joħodaw. Il-glorja joħodaw. Meta jien nitlaq minn triqatu, Alla forsi irrid jiddixxiplinani. Irrid jumiljani. Irrid iġibni f'sensija illi apparti minnu m'iniex kapaċi u m'iniex se nasal. F'dan kollu li qegħdin ngħidu l-aħwa, hemm konsolazzjoni, hemm faraġġ trement. Kulħadd jgħid qegħdin ngħixu f'dinja nċerta. Min se jinnega? Hija dinja nċerta. Hija dinja nċerta.
Nisema jien sax ma qas nisma' aħbarijiet għax m'hemm xejn li ferraħni fihom. Per ibda mill-mexxija tad-dinja. Barack Obama u dawn il-kbarat tad-dinja bħalli kieku d-dinja hija tagħhom. Il-mulej dawwar qalbhom kull fejn iritu. Isimgħu il-Proverbi 21 vers 1. Qalb is-sultan hija fidejn il-mulej bħax-xmajjar tal-ilma. Kull fejn jogħġbu jdawwarha. Sal-ġimgħa l-oħra minn fuq l-ajruplan rajna x-xmara għaddejja. Is-serreb l-awlin. Kif ġi dak il-xmara? X'inmulej jdawwarha hekk. U għoġbu jagħmel hekk. L-istess ħaġa l-qatt tas-sultan li hu d-deċiżjoni u mhux dik hija mingħand il-mulej. Ħanġibu eżempji prattiċi. Is-sultan Ċiru. X'kien is-sultan? Kien sultan tal-Persja, sultan potenti ħafna kienar. Il-kib ta' Eżdra jibda hekk kara jgħid. Fl-ewwel sena ta' Ċiru, sultan tal-Persja. Biex isseħħ kelmet il-mulej b'fom Ġeremija kien qal 70 sena qabel x'kellu jiġri. Mela biex isseħħ dik il-kelma ta' Ġeremija, il-mulej qajjem l-ispirtu ta' Ċiru, sultan tal-Persja, biex ixandar proklama f'saltnatu kollha u bil-miktub ukoll li tgħid li kull min irid imur lura lejn Ġerusalem jista' jmur. Kull min irid imur lura lejn Iżrael jista' jmur. U fatt hekk ġara. Ċiru għamel ir-rieda talla mingħajr kważi ma kien jaf li qed jagħmilha. Meta Daniel u sħabu inġarru fl-eżilju u kienu għadhom żgħażagħ u kellhom il-biża' talla u xtaqu li jimxu dritt skont il-liġi talla, dawna ddaħlu fil-palazz tas-sultan u qalulhom araw dal-ikel u Daniel kien jaf li mhux suppost jiekel minn dal-ikel minn dan u minn dan. U tkellem mal-kap, mas-supervisor tiegħu biex ngħidu hekk. Daniel infatti waħħal f'moħħu li ma jitniġġisx bl-ikel tas-sultan u lanqas l-inbit li kien jixrobu u għalhekk talab lill-kap tal-Ewniki, lis-supervisor tiegħu ġifieri, biex ma iġelux jitniġġes. X'tama kellu Daniel illi s-supervisor tiegħu sejqa għal kelma tiegħu li ma kienx xejn fl-aħħar mill-aħħar kien sempliċement servjent. It-tama tiegħu kienet falla. Issa Alla ta' lil Daniel tieba u ħniena mal-kap tal-Ewniki. Daniel kelmu, il-kap tal-Ewniki konvinċa ruħu u ma ħalliex. Ma taħ permess li ma jkollx mill-likel tas-sultan. Għaliex? Għax il-Alla ta' lil Daniel tieba u ħniena mal-kap tal-Ewniki. Għal darb'oħra Alla idawwar l-qalb tal-potenti ta' min jaħkem fuq ħadd ieħor kif iridu. U tista' tibqa' għaddej, tista' tibqa' nieżel l-isfel sa li x'kien affarijiet jiġru. Meta Ġona balatu il-balena, il-Bibja tgħid illi Alla kien ħejja ħuta kbira biex tibla lil Ġona u Ġona kien fżaq il-ħuta 3 ijiem u 3 lieli. Alla ħejja. Alla predetermina li dik il-ħuta tkun hemmhekk f'dak it-tali post biex meta Ġona għall-baħar flok jereq tibilgħu f'żaqqa. U aktar tard, jekk trid xi ħaġa jerġa' aktar ċkejkna minn balena, duda. Meta Ġona f'bena l-għarix u qagħda barra, tajjeb, u kibret is-siġra tar-riġnu fuq dak l-għarix, Alla qajjem duda biex kielet it-zokk ta' dik is-siġra tar-riġnu nixfet mill-lum għall-għada. Alla għandu ħakma fuq l-annimali, fuq il-bnedmin. Kif tajt il-ktib tal-Lut kapitlu 1 vers 3. Ġesu iżomm il-ħwejjeġ kollha bil-kelma ta' setetu. Bil-kelma ta' qal l-istess Alla li ħalaq ismewtu l-art huwa Alla li issa qiegħed iżomm kollox f'reżistenza u jmexxih lejn lan illi huwa ħatar minn qabel. Għax kollox huwa minnu bih u għalih. David għaraf ir-rotħaj l-Alla u jfaħru
meta rrikonoxxih bħala Alla sovran. Salm 103 vers 19 jgħidilna il-mulej fis-smawiet waqqaf it-tron tiegħu u s-saltna tiegħu fuq kollox taħkem. Anke fuq il-kamp ta' Satana. Lutero darba qal Satana huwa Satana, anzi ix-xitan huwa x-xitan talla. Jekk tifhmu din tkunu avvanzajtu ħafna l-qudiem fil-fema tagħkom talla. Ix-xitan huwa x-xitan talla. Mhux qed jaħdem apparti indipendenti minn Alla, huwa x-xitan talla. Is-saltna tiegħu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej, intom il-kollemel tiegħu fin-naħat kollha tas-saltna tiegħu, birak il-mulej u ruħ tiegħu. Meta naf li Alla qed jaħkum fuq, mela jien il-rispons tiegħi għandu jkun li l-Alla inqimu, l-Alla infaħru, l-Alla irrodlu ħajr għax kull ma jiġri ma jiġrilix bix-xorti. Ma jġilix b'kombinazzjoni, ma jġilix b'koinċidenza. L-avvenimenti kollha li ġrulna huma anke prezzjużi għar-ruħ tagħna għax b'xi mod jew ieħor Alla qed jaħdem lan sigriet tiegħu. U għan sigriet. Mosè rrikonoxxa meta fid-Deuteronomi 29 vers 29 jgħidilna il-ħwejġ mistura huma tal-mali Alla tagħna. Ma nafux x'inhu l-pjan tiegħu, nafu ċertament huwa pjan rebbieħ. U pjan li jaqbillek tkun fuq in-naħa ta' Alla. Jaqbillek illi inti tonora għal dak li Alla onoraħ, ċoħ lil Ġesu Kristu l-bnu. Il-pjan ta' Alla għalkemm ma nafux kollox huwa ta' Alla, però ħwejx mikxufa u matana u għalu li jedna biex aħna nħarsu il-kelmit kollha ta' dil-liġi. U ċoħe dak li Alla urjena ejjew nirċevuh, ejjew nħadnuh, ejjew ukoll nipprattikawh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm huwa sabiħ, kemm hija sabiħa tweġiba li jagħti dan il-katekiżmu ta' Heidelberg l mistoqsija. Fejn jgħidlek x'inhu l-uniku faraġġ tiegħek fil-ħajja u fil-mewt? Aħna bħala Kristjani li minn ġurnata għall-oħra għaddejjin, x'faraġġ x'kuntentizza nistgħu nsibu meta naraw tant taħwit u konfużjoni? X'inhu l-faraġġ tagħna? Il-faraġġ tiegħu li m'iniex tiegħi nnifsi, imma b'ġismu bruħi fil-ħajja u fil-mewt. Ninsab dan is-Salvatur fidil tiegħi, Ġesu Kristu, li ħallas kompletament għal dnubieti kollha b'demmu prezzjuż, ħellisni mit-tirranija tax-xitan, jassess ukoll fuqi b'tali mod, semgħu għadi, jassess ukoll fuqi qed jipproteġini b'tali mod, illi xara waħda minn rasi ma taqax mingħajr ir-rida ta' missier fis-smawiet. Di fatt il-ħwejġ kollha jeħtieġ jaħdmu flimkien għas-salvazzjoni tiegħi. Għalhekk Kristu bl-Ispiritu Santu tiegħu jassigurani mill-ħajja eterna. U jagħmilni rrid b'qalbi kollha u lest minn issa l-qudiem biex ngħix għalih. Tweġiba maħsuba, tweġiba li tajjeb nistudjawha biex nadottawha kull meta tiġri li xi ħaġa avversiva, xi ħaġa li jiena nota bħala kontrija, ejjew niftakru x'qalu dawn l-antenati tagħna fil-fidi. Fi żmien ta' persekuzzjoni, fi żmien ta' inkwiżizzjoni kontrihom, fi żmien ta' afflizzjoni meta kienu mibgħuda mid-dinja. L-uniku faraġġ li sabu kien illi Ġesu kapaċi jassess fuqhom hekk li laqqas liċken dettall ta' ħajjithom ma jiġri ħlief bil-permess ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mela l-aħwa, ejjew awruħna, ejjew ma nibżawx mill-futur. Ma nafx se jiġri li għada, però naf lil dak li għandu taħt il-kontroll assolut tiegħu iż-żmien u l-eternità. U fuq kollox hemm inkissru dak l-idolu imsejjaħ fortuna. Ilek forsi għadek mandunajċ li temmen fih hemm bżonn taqbad mazza u tkissru dak l-idolu. Mhux ix-xorti taħkem fid-dinja. Mhux ix-xorti, mhux il-koinċidenza, mhux l-aċċident. Dak huma biss fajnejna. Dak biss fajn kif naraw aħna l-affarijiet. Alla huwa dak li qed iriġi kollox. U allura m'għandix għalfejn nitwerwem mill-inċertezza, nista' nistrieħ aktarx, nista' nsib l-irpos tiegħi f'Alla li huwa omnipotenti. Salm 91 min jgħix għalkemm tal-ola Alla ġifieri l-uniku Alla
jammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Jien ngħid lil Mulej int il-kenn u l-fortizza tiegħi. Alla tiegħi fik nittama jien. Din l-fiduċja li kellhom is-sirjietna. Din l-fiduċja li l-Bibja tistedinna biex nadottaw għalina nfusna. Meta nkunu persważi illi Alla jinsab fuq it-tron mhux bħalma r-Reġina Elisabetta tinsab fuq it-tron tal-Ingilterra. Mhux jitaħkem, mhux vera. Hemm xi Prim Ministru li jiddeċidi l-affarijiet. Hija għandha poter nominali. Għandha poter tal-isem. U ħafna nies hekk jaħsbu ħilla. Issa jgħidu sultan, però attwalment jaħkem u żgur jaħkem. Jaħkem u jwassal kollox għat-tmiem ċertijaw kif iddetermina u. Imma dan huwa faraġ għalina, dan għandu jferraħna. Pawlu stess jgħidilna li Alla il-ħwejġ kollha jaħdmu flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla, dawk li huma msejħin skont il-għan jew skont il-pjan tiegħu. Kollox għal ġid. Forsi ma tifhimiex, bħali, kam ma nifhimx affarijiet. Għalfejn jiġru li hekk, però nista' inkun konfidenti illi ġid jew deni saħħa jew mard. Qed jiġu mhux għax Alla nsieni, mhux għax Alla warrab, ma Alla qiegħed iwettaq l-għan tiegħu fija. Mistoqsija oħra fil-Katekiżmu ta' Heidelberg. X'iswielna nkunu nafu li Alla ħalaq u bil-provvidenza tiegħu għadu jżomm kollox, għadu attiv, għadu involut intimament fil-ħolqien tiegħu. Tant l-Apostlu Pawlu jgħid li aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tiegħu. X'iswielna da kollu? It-tweġiba hija din, nistgħu nistabru meta naqgħu fil-gwaj. Meta inti taqa' fil-gwaj, sir taf li inti marit. It-tifel tiegħek iddiżappuntak. Tlifti xi ħadd ta' għażiż. Tista' tistabar. Tista' taraf illi dak ġara għax għallek ried. Waħda. U nkunu grati meta kollox imur sewwa. Meta kollox jiġik sewwa, rott ħajl lill-Alla. Anzi Bibja tgħidilna f'kollox roddu l-ħajl lil Mulej. F'kollox u f'kull ħin. U għalġejjieni jkolli wkoll konfidenza tajba f'Alla u missierna. Li xejn mhux se jisseparana minn imħabtu. Jista' jiġrili x'jiġrili. L-aktar li jista' jiġrina ħażin huwa li xi ħadd joqtolni. Però l-mewt tista' tisseparani mill-imħabba t'Alla? Għax-xejn. Għax-xejn. Issa mut qasir l-omor. Jistgħu jiġru ħafna affarijiet li ħana nodduhom bħala avversivi u negattivi. Imma xejn ma jista' jseparana minn imħabbtu peress li l-ħajja kollha huma tant kompletament fidu li mingħajr ir-rieda tiegħu la jistgħu jitħarku u lanqas kunu imħarka. Jalla dal-erba' kelmiet li għattilkom dal-għodu iservukom bħala xprun, bħala niggieza biex morru d-dar taqbdu l-iskrittura u tkomplu tistudjawha. Għax naf li forsi toħorġu minn hawnhekk bil-geddun. Għax smajtu affarijiet anke skandalużi dal-għodu. Laqgħat ma smajtuhom qabel. Ma jeħtieġ li tsimgħu, qegħdin fil-Bibja. U qegħdin fil-Bibja għat-twemmin tagħkom u għall-ferħ u l-għena tal-fidi tagħkom.